Il-ġimgħa filgħodu kompliet il-kompilazzjoni brabta mal-akkużi ta' ħasil ta' flus mill-aħwa Alfred u George De Giorgio u ansa Adelina Pop. Quddiem il-maġistrat ġew mifsud sar magħruf li George De Giorgio, magħruf bħala iċ-Ċiniż, kellu kont mal-Bank of Valletta li fih kellu inqas minn 10 euro. L-aħwa De Giorgio huma akkużati wkoll bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u wara li ġew arrestati brabta ma' dan il-qtil, il-Pulizija ta' kontra ir-reati ekonomiċi investigatom wara li skont il-Pulizija l-aħwa kienu qed jgħixu ħajja ta' lussu u ma kinux jaħdmu. Fix-xhieda li tresqet mill-Ispettur Antonovic Muscat reġgħu issemmew għadd ta' karozzi lussużi li kien hemm involuti fihom l-aħwa De Giorgio u s-sieħba taċ-Ċiniż Adelina Pop. Fil-qorti rriżulta li Adelina Pop kellha kont ta' ftit inqas minn 600 euro mal-Lombard Bank u George De Giorgio kellu żewġ kontijiet mal-HSBC filwaqt li Alfred De Giorgio magħruf bħala il-Fulu kellu kont li ngħalaq. Uffiċjal minn Transport Malta spjega wkoll li l-aħwa De Giorgio kellhom dgħajsa kull wieħed reġistrata fuq isimhom. Libjan 40 sena residenti b'Irżebbuġa baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li ħebb u għeddet żewġ persuni. Khalid Ahmed Mohammed Axatani li qal li jaħdem fl-isptar Monte Carmeli ġie akkużat li m'obdix l-ordnijiet tal-pulizija, jiġifieri biex ma jersaqx lejn post li dwaru għandu każ pendenti. Fil-fatt jidher li daħal fl-istabbiliment u l-vittmi kwistjoni sostnew li ħassuhom intimidati mill-imputat. Barra l-awla spikka l-biki tas-sieħba tal-Libjan e kif saret taf li l-maħbub tagħha sibqa' jinżamm arrestat. Somalu ta' 30 sena nħeles mill-arrest wara li tressa il-qorti ta' Għawdex mixli l-ħamis sawwat u darab persuna fiż-Żebbuġ Għawdex. L-akkużat kien mixlu wkoll li kiser il-paċi pubblika bajjat u ġlied. Huwa ċaħat l-akkużi miġġuba kontrih u l-maġistrat Ġewen Vella Kuxkieri ħelsitu taħt diversi kundizzjonijiet fosthom li jħallas depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 3000 euro.